Marokkin ta' 50 sena ntbagħat ta' 10 snin ħabs wara l-instab ħati li b'mod ripetut stupra tifel Malti. Fil-qorti l-vittma qal li kien iltaqa' mal-Marokkin f'ħanut f'San Pawl il-Baħar meta kellu 14-il sena u kienu saru ħbieb. Qal ukoll li f'okkażjoni waħda ir-raġel kien taħ l-alkoħol u siker. Żied li għalkemm ma kienx jiftakar ħafna minn dak li kien ġara dakinhar, kien ftakar li kellhom x'jaqsmu sesswalment. Qal li jumejn wara reġa' stiednu d-dar u din id-darba ħadu fil-kamra tas-sodda fejn stuprah. Il-qorti semet kif l-attività sesswali baqgħet għaddejja minkejja li l-vittma kien talab lir-raġel sabiex jieqaf. Qal ukoll li kien beda jabbuża mid-droga u li meta kien irrifjuta li jmur fid-dar tal-Marokkin, ir-raġel kien għeddu li kellu filmat ta' tnejn u li kien jippubblikah jekk jirrifjuta għalhekk l-abbuż baqa' għaddej, però l-vittma tkellem meta għala 18-il sena. Lura fl-2010 il-Marokkin kien intbagħat minn snin ħabs wara l-instab ħati ta' stupru fuq tifel ieħor ta' 14-il sena. Il-qorti ordnat li jisem ir-raġel jitniżżel fir-reġistru tar-reati sesswali.